Is-sena li għaddiet rat li l-Arċidjoċesi ta' Malta ssaħħaħ il-qagħda finanzjarja tagħha bżieda konsiderevoli fit-dħul. Dan intqal meta kien ippreżentat ir-rapport finanzjarju fil-Kurja tal-Arċisqof. Fil-fatt l-Arċidjoċesi ta' Malta għalqet is-sena li għaddiet bidħul ta' iktar minn 34 miljun euro. Dan żieda ta' madwar 1,500,000 euro meta mqabbel mas-sena 2014. In-nefqa tal-Arċidjoċesi kienet ta' ftit iktar minn 33 miljun euro u għalhekk fuq il-kotba tal-Arċidjoċesi reġa' kien irreġistrat surplus. Jekk wieħed iħares lejn id-dħul isib żieda ta' 29% fid-donazzjonijiet fuq is-sena ta' qabel u żieda ta' 6% fil-ġbir. Mill-investimenti l-Knisja daħlet 17% iktar u kien hemm żieda ta' 22% wkoll flottijiet tal-Gvern ħafna minnhom marbuta mal-ħlas tal-għalliema fl-iskejjel tal-Knisja. Fil-fatt l-iskejjel huma fost l-ispejjeż li għandha l-Arċidjoċesi bil-flus tal-Knisja jintefqu wkoll f'rinumerazzjoni tal-qassissin, pagi ta' impjegati lajċi kif ukoll sosten ta' djar tal-anzjani, djar tat-tfal u djar għal persuni b'diżabilità. Michael Paċeros, segretarju amministrattiv tal-Kurja, qal li l-Knisja għandha prioritajiet ċari fil-mod kif tqassam id-dħul tagħha. Aħna nagħtu priorità lil minu emarġinat fis-soċjetà. Jiġifieri qed nitkellmu kif għattilkom nies f'dawn id-djar, però qed nitkellmu wkoll fuq nies msawta, qed nitkellmu wkoll fuq nies bi problemi fil-familja, qed nitkellmu fuq nies li pereżempju l-Arċisqof ix-xahar li għadda semma dar il-ħniena li se tkun dar li se titwaqqaf għal palliative care, jiġifieri għal min lejn l-aħħar ta' ħajtu jinsab mhux f'qagħda illi ikompli jgħix ħajtu, allura se nipprovdu kura biex intaffu minn dak lu ġieħ. Is-Segretarju Amministrattiv semma wkoll proġetti li l-Knisja qed tmexxi din is-sena li se jkunu ta' ġid tal-komunità. Dawn jinkludu t-titjib fis-servizzi ta' djar tal-anzjani u ta' persuni b'diżabilità kif ukoll restawr fl-arkivji tal-Kurja biex dak li jkun jista' jagħmel riċerka b'mod iktar komdu.